jien għamel kem sejken l-għakom għattini program jien nistaqsi. Nejdilkom li l-opinjonijiet li ħajkunu diskussi waqt dan il-program mhux neċessarjament huma l-fehma ta' Smash Communication. Illum fl-istudio miegħi għandi ħabib tiegħi Jeremy Camilleri, flimkien ħan iddiskutu bosta issues fosthom ir-razziżmu, drittijiet tan-nisa kieku konna ftit ċans nitlu wkoll daqsxejn il-COVID. Ittina forsi overview daqsxejn tiegħek x'għamilt fil-karriera tiegħek. Mela llum qed nħossni strap li mhux ħan iddibattu li ħassaqsi u mhux ħanogħdu niddibattu. Aħna n-nies hemm barra jafuna dejjem niddibattu, però għad xi ħaġa importanti, aħna ma naqblu kważi f'xejn, però nirrispettaw ix-xulxin. Ekku. U dik importanti ħafna. Jeremy Camilleri nista' ngħid is what you see is what you get, u ġifirina mhux iltqajt ma' persuna għalli inti il-Jeremy li naqra fuq il-Facebook huwa l-istess Jeremy qatt ma kien iltaqa' miegħek. Li huma tiltaqa' miegħek u dik ħafna importanti għalija. Ġifirina għandi background jiena il-background proprja tiegħi trade unionista, bdejt il-posta, inti kont il-posta wkoll. U inħoss li importanti f'dal pajjiż li nesprimu l-opinjonijiet tagħna b'rispett lejn xulxin, imma mhux li noqogħdu lura biex nesprimu dak li naħsbu. Għax aħna fuq kollox, jekk jien ngħid ħaġa u inti ma taqbilx miegħi, nemmen li l-iskop aħħar ikun li nħallu lil pajjiżna jew lis-soċjetà ħafna aħjar milli sibniha. Dak naħseb l-iskop. Ekku, mela nibdew niddiskutu inti ovvjament dan l-aħħar snin nistgħu ngħidu. Sirt famuż għax taqbeż ħafna drittijiet ta' minoranzi fosthom l-immigrazzjoni l-immigranti. Ħafna nies però fl-istess ħin jargumentaw li inti mbagħad minn banda l-oħra qishek trid tiċċensura il dawk li huma kontra l-immigrazzjoni illegali. X'taħseb? U taħseb li qed naqbżu l-lajn fuq ċertu issues? Kif iċċensura mhux wieħed mill-aktar nies niddibatti miegħu inti. Ġifri jekk inti tara anki fuq il-wall tiegħi fuq il-Facebook jibu ħafna nies u kien hemm ħafna nies, ngħidlek il-maġġoranza assoluta ma jaqblux ma li nikteb jien. U jitlu biex iddibattu u rari neħi komment. L-uniku kummenti li neħi u tista' tgħidni ċensura huma dak il-kummenti li jkunu ta' natura ta' taddit, ta' mibeda, dawk iwa neħħihom, dawk mhumiex postom għalija f'soċjetà. Ġifieri nista' ngħid ma naqbilx ma' Melkim ma mhumiex ħa ngħid Melkim huwa X, Y u Z u noqgħod ngħidlek, ma tagħmel sens. Interessanti li inti għat ħafna nies jafuni ma ħomx nuża kelma famuż għax ma ħossniex famuż, anzi, ħossni notorju aktar mill-li famuż. Li inti għat ħafna nies jafuni għax naqbeż għad-drittijiet tal-immigranti. Jiena li nitkellem kontra razziżmu aktar mill-li d-drittijiet tal-immigranti kontra razziżmu hija waħda mill-affarijiet żgħar li nagħmel. Jiena ġifieri Ħajti, il-ċank kbira ta' Ħajti għamilta niddefendi lil ħadd ieħor Maltin ukoll. Jindi li jgħidu li inti ma titkellimx għal Maltin. In-nies jgħidu li hekk kważi b'garanzija għamilt ħafna u ħafna u ħafna aktar għal ħaddiema Maltin milli qatt tagħmlu dawk li jikkritikawni. Issa, apparti inti personali, taħseb li f'Malta meta jiġri xi każ eżempju jkollna immigrant li bla dubju għaw abbużati minnhom u jkun ta' kulur iswed. Jisna nagħmlu ħafna fass hekk nara ngħidna fuq is-social media anke il-ġurnalisti, però jien fil-fema tiegħi hemm ħafna ħaddiem oħra li qed jiġu abbużati fosthom li ġejjin minn Nepal, li ġejjin mill-Indja, Filippini, anke tal-East. Li ħafna minnhom daw jaħdmu bit-cheap labor, dik il-verità u minn jaħdem lek 14-il siegħa kuljum u miskin għandu xorti jiġbollok 60 euro paga. Imma l-argument ħafna huwa li d-dibattu miegħi li daw ħadd minnhom u postu Malta. Ġifieri ħafna mill-li argumentaw miegħi argumentaw li la daw ġew minn barra l-Ewropa, mela mhux posthom Malta. U inti ma titgħamel statement bħal dak li jkollok ħaddiem u qed titlaq mill-premessa li da mhux postu Malta, awtomatikament lil dak il-ħaddiem qed baxxih, qed naqqaslu drittijiet u dik hija serja. Però ngħidlek Melkim jien spjegali għax kien hawn ħaddiema Maltin, mhux li mietu fuq il-post għax xogħol għax kien hawn. U għaw bżon nissikkaw ħafna l-liġijiet għax għaw abbuż frenat anki fuq l-ħaddiema Maltin. Mi qatt ma naf li kien hemm każ li ħaddiem Malti miet fuq il-post tax-xogħol u l-employer laqqas jaf x'ismu jew laqqas jaf minnu. Mhux kellna każ Melkim fej ħaddiem miet fuq il-post tax-xogħol. Sar fuq qas kien jaf minnu. Da mar sar miet hemm u għamel xi erba' tiem sakemm saru jafu minnu. Ġifieri f'dini mela ħa ngħidlek Melkim fej jitlu naqra l-affarijiet li huma jekk inti ħadd kaħħal il-kamra tas-sodda tiegħek u jekk pali ma tinqala f'xejn trid iġġib in-nies.
inti dak il-ħaddiem li jaħdem f'darek, jekk iweġġa, jekk jagħmel xi ħaġa li mhux mal-health and safety, responsabbli inti, tiġi jisek l-employer. Ara naqra kemm stringent il-liġi, probat kif jista' jkun jekk dawn huma ċ-ċirkustanzi u liġijiet. Li kollok ħaddiem imutlek fuq il-post tax-xogħol u l-employer laqas jaf x'ismu. Xokkanti, Melki, jiena naf li jiena inti ma naqblux. Le, le, bla. Imma meta inti kellek każ ta' employer li allegatament rema ħaddiem imweġġa serjament taħt bankina u telaq lem. Naħseb inti kont ixxokkjat ukoll. Ejja le, bla dubju ktibtu kollu. Issa nistgħu nargumentaw ngħidu ma smani. Għamilna fassa x'kien iswed? Inti taħseb li kuki minn Nepal jew li kuki Malti u ġi ffilmijat kienu kun għawajn, għassa x'ma naħsibx ta'. Naħseb kienu kun emma. Laqqa għax iswed, laqqa su għax indjan, laqqa su għax huwa uman. Le, ekku, I mean, daw l-affarijiet ma nistgħux niddefendu għal naħseb. Iġbir minn hemm irridu nitilu. Issa, forsi jew min jargumenta jgħid m'intkom tagħmlu isqfas meta l-vittma ikun iswed. Le, aħna nafu li fis-soċjetà jekk il-persuna tkun sewda, żvantaġġata ħafna anki b'mod istituzzjonalizzat. Ġrien darba ilu ta' xi erba' qabel il-kriż ta' Covid konti nara programm fuq stazzjon lokali u da litteralment kien il-pulizija jduru il-pulizija kif jaħdmu everyday life ta' kien programm fuq hekk. U jiena dakinhar li insertajt rajtu jien kombinazzjoni kien li l-pulizija litteralment iduru biex jaqbdu nies barranin li qegħdin jaħdmu bla permess. Kollha suwet li wafu. Kollha. Kollha. Għalfej. Għalfej ma marrux fil-massage parlers. Għalfej ma marrux paċe il-filaxija, jaraw il-bouncers li jisawtu l-innis, mux kolla, imma kena ħafna gazi, għandhom x-permess jaħdmu da' bouncers. U le, għalfejn, għax is-suwed, they are easily identifiable, għax jidru differenti, mela l-ura nifukaw fuqhom. U naħseb li counter meġerija li nispali nitkellmu kontra razzizmu biex inwafqu dan is-bilanċ. Issa, xi ħaġa oħra, taħseb li qed qed tidħol naħseb fil-fema tiegħi ħafna l-politically correctness. Hawn min jekk eżempju semmi bniedem għax għandu kulur iswed. Jgħidlek għalfej għajatlu iswed għax inti razzist. Ma jiex qed najatlu. Le le, inti orajt imma taħseb li hawn il-problema wkoll speċi donnu. Qisu kważi għax inti tgħidlu bniedem hekk hu iswed da beyond jew whatever. Ħa ngħidlek. Qed nużaw wisq naħseb il-political correctness hija sikkina taqta' miż-żewġ naħat. U kien hemm żminijiet fejn il-political correctness kellha bżonn tidħol, pereżempju jien niftakar it-terminu li kienu jużaw l-Ingilterra l-Gollywog, tiftakru inti kellna toys, illum il-ġurnata nafu kemm hi offensiv. U għamilna tajjeb li ma aqqas baqgħu jagħmluhom dat toys u m'għandniex nużawha din il-kelma. Il-kelma nigru hija konnotazzjonijiet negattiva ħafna għax ġejja mill-fatt li fil-passat kien hemm bioloġisti u tobba li biex jiġġustifikaw li jasar kienu vvintaw da terminu li jida huma jishom speċi differenti minna. U hemmhekk tajba li daħlet il-political correctness. Jien li niddejja li xi kultant il-political correctness qed nesaġġeraw. U naħseb li tkun counterproductive u qed iżid il-friction issa mhux tnaqqasha. U hemmhekk ninkwieta. Pereżempju jiena ġieni nkun qed nitkellem ma' xi ħadd. U għax iħoss forsi li tkun pulit aktar jew tkun political correct, jirreferi għal bniedem Afrikan bħala persuna ta' karna, John Skur. Ma nifhimi sinċerament. Iġri jien meta nitkellem ma' nies. Jew kafe minn arħalib. Afrikan. Ma tgħix kafe. Jirreferu għalihom infushom para black. Ma fija xi ħażin. Imma fija ħażin għax aħna issa daħlet fis-sajki tagħna. Li minn hu iswed. Għax għandu xi ħaġa inqas. U bekk issa noqogħdu attenti li kważi ġiet isa tajjira, and it's not. Bniedem iswed m'għandu xejn inqas minni jew minnek għax għandu ġilda aktar skura. Imma x'kien hemm żmien fejn jekk kollok il-ġilda skura tkun diskriminat, u s-soċjetà kienet temmen li għandhom xi ħaġa inqas minna, mela lura t'għandha konnotazzjoni negattivi li, fl-opinjoni tiegħi, m'għandux ikun il-każ illum f'soċjetà li narfu tal-anqas ħafna minna li aħna l-kol umani, mela m'għandix tkun insult imni. Xina forsi ma illum il-ġurnata nintaqgħu ħafna, ovvjament illum hawn ħafna barranin Malta minn kullum kien. U tara nies barranin u anke l-Maltin ikunu ħaddiema grupp pajjiżi differenti. Jiena personali noħu pjaċirġi li narhom iċ-ċajta u bejniethom
wieħed jaqbad ma' dak għax di jisuk f'konna meta konna żaraħna. Imma qed attent malkien. Jekk qed jieħdu pjaċir daw bejniethom fimt għalfej għandna. Skont, għax mhux neċessarjament li ċajt fuq ix-xogħol ikun qed jieħdu pjaċir, ta'. Aħna kellna pereżempju żmien jien ma dħalt il-posta. Ma kienx hemm barranin magħna kollha Malti. Imma ċajt li konna nagħmlu llum il-ġurnata kien bullying. U naf nies li telqu minn fuq ix-xogħol għax ma ferħux aktar. And it's not right. U ma kienux jgħidu nisma da mhux ċajtu hekk għax kienu jiddejqu. Għax probabbli jekkolok persuna li qed jgħidlek isma da mhux ċajt aktar jaqbdu miegħu. Allura mhux neċessarjament għax tara tnejn iċ-ċajtaw iċ-ċajta jkunu qed igawdu għat tnejn. Imma ma taħsibx li wasal iż-żmien ukoll li nerġgħu nibdew nitgħallmu ċajtaw bina nfusna. Kulħadd. Skont, imma ħadd ma jiċċajta bih innifsu, taf tgħid. U le hemm kemm jiena niċċajta ħafna u taf inti. Jiġifieri. Imma ma naħsibx li ċertu ċajt li wasal għal harassment qed imorru. Le harassment. Ħanajlek jiena darba kien hemm bniedem kien jaħdem magħna u ħassejt li kienet ċajta da kienet jixrob il-Pepsi mar it-toilet. U jien ħassejt li kienet ċajta, tajba u sabiħa li ndelliklu l-lon tal flixkun biċ-ċili, għax jien nħobb ħafna ċili. Ħsibtu ħajmut, le ħsibtu ħajmut, ma konx naf li allerġiku. Ma dik ċajta tara. Le, ma m'hemmx intenzjoni ħażina, hemm l-intenzjoni. Ma inti tista' tweġġa', pereżempju jien niftakar fuq il-post tax-xogħol meta dħalt naħdem fin-1992 llum jidhru ħafna, ġew moħħis u l-bieraħ. Iċ-ċajt li konna nagħmlu fuq in-nisa. Iċ-ċajt li konna nagħmlu fuq kanna ħaddim ma' gej. Illum il-ġurnata nafl, jien kon nitħaq, u sħabi kun jitqu, ma' l-vittmi ma' kunix jitqu. Ġur naħseb hemm bżonn ikun hemm awareness. U naħseb il-punt huwa meta inti tiċċajta ma' persuna fuq il-post tax-xogħol. U il-punt li l-persuna jgħidlek isma' dan għalija mhux ċajt u tiqaf hu mbagħad ovvjament. Imma kemm jiefqu m'hekk? Le, hemmhekk ħażin, imma jekk xi ħadd tikkompli. Imma għalhekk dejjem ikun hemm il-gris, jiġifieri inti jgħid li billi niċċajtaw, jien qed ngħidlek iva, ċajt huwa tajjeb. Imma jrid tkun hemm limit u naf fejn jaf. Issa, domanda oħra. L-immigrant għandna numru għaw Malta ta' immigrant illegali u anka oħrajn li huma legali. Irregolari. Ġew jaħdmu hawnhekk mod legalment. Issa naħseb kulħadd jaf li problema kbira għal Maltin saret il-housing. Allum biex tixi flet kulħadd jaf jissallab aw minn baqgħiex mal-ġenituri għax ma jaffordjax dik il-verità. Issa il-postijiet tal-gvern li qed joħorġu huma limitati. I mean kulħadd jaf dejjem ħajħorġu, però n-numri huma li huma. Taqbel li xi ħadd barrani għandu jkollu l-istess dritt skont li jħok housing eżempju daqs Malti. Skont il-każ, jekk jien pereżempju għandi barrani li qiegħed Malta li jaħdem hawn żmien, qed iħallas it-taxxi kollha, qed iġib ruħu bl-aktar mod responsabbli, għandu tfal li twieldu Malta u allura huma Maltin. Għalfej le. Imma l-problema tal-housing ma tmurx u intix Malti jew barrani, il-problema tal-housing hija ferm ikbar minn hekk. U l-problema tal-housing ġibniha aħna bidejna, għax tista' hawn min jargument jgħid isma' il-kirjiet olew kemm għax hawn ħafna barranin, mela allura hawn ħafna demand. Ma min għolihom il-kirjiet u min approfitta ruħu kemm jista'. U min jara kif jagħmel biex jekk ikunu migranti jdaħħalhom sitta ġoflet u jiċċarġhom 250 euro kull wieħed biex jaqla aktar flus. Vera, però jgħalli ġi tas-suq jgħalli. Imma t-toqgħod attent għax il-liġi tas-suq, allura bl-istess argument, jekk inti jekk ħanimxu strettament bil-liġi tas-suq, jekk bniedem m'għandux biex jixtri jiekol tħalli jmut. Le. Għax aħna m'aħniex, aħna u forsi jew ma naqblux fuq ħaġa oħra, inti neoliberali. Mhux da. Jien soċjalist, jien xellugi. Jien nemmen li s-soċjetà ġenerali trid tieħu ħsieb in-nies l-aktar li huma batuti. Maltin u barranin. Allora jien nemmen li pereżempju jien naf jiena nħallas it-taxxa ħafna. Imma m'nux li nżellaw għax m'għandix tfal. Imma jien għalfej għandu jkolli dispjaċir għax jien il-flus li qed inħallas jien qed jgħinu lil min għandu bżonn. Jien pereżempju meta nħallas it-taxxi nista' nargumenta ngħid tajjeb mela jien ħallas it-taxxi mbagħad niedem ma jaħdimx jieħu relief. Nista n-argumenta hekk, jekk ħan argumenta kif qed argumentajn li huwa suq ħieles, x'in nista n-argumenta ngħid minn ma jaħdimx, ma jgħux flus, ma jkollx u jmut. Imma s-soċjetà evolvit minn hekk, ħanajlek aħna bħala razza umana issa, ħammur lura anke għal folja xuħ qabel żmienna meta bdejna nevolvu. Inti kellek. Darba saqsew
għandi kun mill naf antropologa u għallu la jinti meta taħseb, lim taħseb li l-aktar ħaġa li turi li l-bniedem bada jitċivilizzaruhu. Għalet l-ewwel skanet li sibna ta' xi ħadd li kellu sieq jawit miksura u fiqitlu. Għallu l-għalfej, għaltilhom għax hemm murid. Lil-liġi tal-ġungla ma baqgħetx, ma ħallewx imut, ħadu ħsiebu. U aħna hekk aħna rridu nieħdu ħsieb xulxin. U jien bekk xellugi, bekk nemmen fix-xelluga xi nemmen li fl-aħħar mill-aħħar. X'nagħmel jien jaffettwa lilek, jaffettwa lilek, jaffettwa li kulu ħadd. Jaffettwa lgħat imma. Alla ħares imxu bil-liġi ta' sok mel-kien. Imma taħseb li proprjetà privata l-gvern għandu b'xi mod jindaħal kemm jikrihom lin-nies da. Le, l-gvern jirregola jirregola s-suq waħdu ruħu. Ħana jgħid kien naħseb ir-riforma tal-kera kienet passi l qudiem. Imma jiena naħseb li għandu jkun hemm ċertu standards, pereżempju, jien niftakar u weġġatni ħafna, meta kienu għamlu rejdu sabu ħafna immigranti għajxu f'sab human standards. Ġo stallil. Inti għandu jkollok stalla u tikrija lin-nies tol-flus biex għajxu n-nies ġo fija. Le, għandu għazzom standards, imma standards. Skont bl-argument, il-gvern x'indaħal mhux l-istalla tiegħu, jekk iridu jgħixu fija. Le, ma standards fis-sens huma differenti, fimt eżempju. Jew suq ħieles, jew ħanibdew nemlu bil-kontroll. Imma tip ta' kontroll eżempju, jien nemmen lil-kera m'għandekx tikkontrolla ħaqad, però li jekk għandek flat two bedroom għall-argument ma tistax titfa' iktar minn 6 minn iġġu. Ma attenta x'inti l-kunċett ta' supply and demand. Ta' standard. Il-kunċett ta' supply and demand. Mela ġa bdejna li għandu jkun hemm ċertu ntil. Għax jekk kien għandi standard iktar minn ntil u għaj minn. Jekk kien għandi garax, jekk kien għandi stalla u rrid nikrija u inti trid tikri garax biex tgħix fih. Bl-argument tiegħek il-gvern x'indaħal. Hemmhekk stalla tikrija biex tibqa' stalla, mhux biex tiġi hotel. Le, kamra mela, kamra. Kamra. Jien għandi kamra bla tieqa, b'toilet u shower u sofan u jien irrid nikrija 500 fix-xahar. U inti m'għandekx fejn tgħix id-disprat u lest ħallas. Skont inti m'għandux jindaħal il-gvern. U jien nemmen li le għandu jkun hemm ċertu checks and balances, għandu jkun hemm ċertu guidelines li aħna n-nies ma stax. Fuq kollox, meta inti tgħid tisma' is-suq jiddetta, trid toqgħod attent. Għax il-kunċett ta' supply and demand jista' tista' tinħoloq supply artifiċjali wkoll. Le ejwa ġilli nħolqot fil-fatt. Ġilli nargumentaw ma naqblux, ġifrin ma nistax nifhem kif is-suq tal-kera sploda b'dak il-mod u fadal tant djar battala. Hemm element però ta' wirt li minn ma jrix jużaħħom. Le, hemm flats li għadhom pereżempju ħdejna hemm flatsijiet tulett u for sale, hemm numru sostanzjali. Ekun hemm, kif tispjega għadik? Kellhom il-ġurnata li qed jiġri. U x'naħseb jien. Peress li min jitfa' flus ġolbanek u hekk li maxxi tant huma baxxi u hekk li naħseb li hawnhekk jippreferi jixtri proprjetà u jħalliha vojta. U għalli ħet jammer return ta' kapital aktar mill-li ku jitfaħom il-bank. Fil-fatt hekk ukoll qed jagħmel. U sa ċertu punt nifhimha wkoll u ma toħloq supply artifiċjali wkoll. Meta inti għandek id-djar vojta u mbagħad qed tgħid isma' m'għandniex biżejjed għall-Maltin u barranin. Issa, xi ħaġa oħra fil-xogħol li għaddew, tresqu ħafna nies fuq hate speech ġewwa l-qorti ta' Malta. Tista' tgħid kważi kollha daw ammettew li għamlu xi forma ta' hate speech minn forsi iktar minn ieħor. Però qisu donnu jien qed naraħħa li l-pulizija kultant aġixxi skont x'inkiteb fil-medja jew x'jiktbu l-ġurnali online. Jew skont min ikun il-vittma. Jew skont min ikun il-vittma wkoll, hija parti minnha speċi dawn il-mitruħ prattikament xi mitruħ kien hemm. Ammettew voldri ejja ngħidu li. Però l-ammettew sinjal li kien hemm ħtija. Eħe, jew li rawa li mhux wert it-tiġġieli da forsi jista' tgħid li fuq. Jew attent, ma nabiex. Imma hate speech it's a criminal offense jidherli. Għalhekk, imma issa ħadd mu ħajajt isma' jinak ħan aċċetta criminal offense għax mhux wert it-tiġġieli da. Imma mhux qed nitkellem ħelsuha b'multa. Ma jgħidux li għax criminal offense. Eħe, le, għalajt, però mbagħad fil-passat. Ġifieri ma nimmaġina li ħadd li jgħidu huwa mhux criminal offense ħan aċċetta. Ma naħsibx fil-passat kellna kif tkellimna jiena. M'għandniex nitkellmu fuq kawża ċivili, qed nitkellmu fuq kawża kriminali. Le, ovvjament. Fil-passat però kellna hate speech li naħseb fil-forma tiegħi kien iktar daqsxejn aħrax. U ovvjament anke teddi tal kif nistgħu naraw fl-iskrin hemm bħalissa, taħseb li hawn daqsxejn double standards imma l-ispeċi.
Mela, ħan iprofa u mhux biex niddefendi l-pulizija, jiena tant nara kidbiet li fl-opinjoni tiegħi jikkonstitwixxu hate speech. Issa mhux qed nitkellmu fuq tnejn ma jaqblux ta'. Le, mhux jaqblu. Għax jien meta nisma' ħafna nies jitkellmu llum qas tista' tkellem fuq xejn għax jakkużawk bil-hate speech. Le, inti tista' ma taqbilx. Ma jien naf, ħan semmi eżempju. Jien nista' n-argumenta ngħid isma' Malta żgħira u m'hawnx biżejjed post u m'għandniex naċċettaw aktar immigranti. Dak mhux hate speech. Allah. Imma jekk jien ngħid isma' jekk l-immigranti jibdew jersqu law ħan isparawlhom, dak huwa hate speech. U dik id-differenza. Issa naħseb li hemm barra in-nies għadhom ma femmux x'inhu huma d-differenzi. That being said, jien nara ħafna kidbiet li żgur jammontaw għal hate speech. U il-fatt li tresqu 100 ma narix ħafna. Anzi, nara pjuttost figura baxxa. Imma inti ma jistax ikollok il-pulizija jħin kollu jaraw kumment sakemm ma jsirx rapport, mela allura jien hemmhekk ma nitfax tort fuq il-pulizija. Li nitfa' tort fuq il-pulizija huwa każi li naf bihom jien fejn saru rapporti għaddew sentej u għandna ma smajniex li eżitu tal-każ. Issa, ma rapportawx il-medja? Ma naħsibx, jiena tkellim anke ma' nies li kienu vittmi ta' hate speech, pereżempju, meta protestaw in-nisa pro-choice. Dawn protesta favur id-dritt tal-għażla. Inti tħobb tgħid favur l-abbort. Jien ngħid favur id-dritt tal-għażla. Jien ngħid favur id-dritt tal-għażla. U daw fost it-tajjir ma kinux isma' aħna m'għandniex naqblu miegħek. Inti ħaqek bulġġo rasek, inti ħaqek qatt hawnhekk biċċiet, dak huwa aktar minn hate speech. Dak huwa teddid. U sa fejn naf jien, għadu ma tressaq ħadd. Minn kieli daw li kidbu bisimhom, nafu minn huma, u hemmhekk insaqs il-mistoqsijiet għax x'differenza hemm jien ikun hemm tfajla ta' 19-il sena ħadd ma jaf qed tipprotesta u tagħmel dan rapport taqla dat teddid u ma jsir xejn. Però mbagħad meta kien hemm xi ħadd li kiteb teddida kontra MEP. Mill-ewwel. U ġie qamez minn arrestat. Le, u mhux qed ngħid. Mhux qed ngħid li ma kellhomx jittieħdu passi. Imma naħseb li għandna ngħixu f'soċjetà fejn politikant forsi. U għandu minkejja li jiffaċċjaw ħafna abbuż li mhux sew. Le. Imma naħseb li qed għandhom ċertu privileġġi iva. Issa, kif taf xi sentejt li tilu kien qam I mean fil-pajjiż ħafna diskussjoni kien hemm dak il-qtil tal-immigrant. Min allegatament żewġ soldati. Is-sursi s-sieda. Mhux immigrant. Raġel uman. Għandu isem u għandu familja. Issa, ovvjament, kulħadd assoċjah maqtil razzista. Issa ovvjament il-każ għadu ma nafx għalfejn jiena għadu donnu. Qisu ma ġara xejn, qisu kollox. Mhux importanti. Qisu kollox waqaf hemmhekk. Però aħna meta noqogħdu nsemmu eżempju qtil razzista qtilek jekk qtilt. Mhux piena tomor il-ħabs għandek. Voldri huwa ħaqek voldiri għamil ċamil ta' xil-qtil huwa ħażin. U jien nemmen li għandu. Jiġifieri temmen pereżempju li terrorista. M'għandniex ngħidu dak kien terrorista, ngħidu mhux qatel jeħel il-ħabsu. Imma tispeċifika meta jkun terrorista. Ejja, però fis-sens. Jiġifieri jekk kien għandi, imma ngħidu attak terrorista. Le, tajt, imma fimna. Għalfej taħna. Għalfej taħna. Terrorista, melkim, la, le, le, pero, inti ma taħsib, issa dan neġanejlek, ma nafx għalfej jisu donnu waqaf il-kas. Pero, għat memx il-sentenza tal-qorti, għax jisu. Memx sentenza tal-qorti, imma sal-ġimma l-ohra bdejna netkellmu, anki publikament jina għat fuq kas, jgħad ma nqatax. Issa jew ħanajdu isma ma nitkellmu fuq xej sakemm daqta sentenza ta' qorti u 12-il sena oħra inkunu qed nitkellmu fuq il-possibilità li kien naqtir razzista. U xini għaddu 12-il sena jaf ikon aktar għax ma niddiskutu għomx. Mhux hekk. Jiġri jekk aħna ma nix għan niddiskutu xi ħaġa li hija daqshekk tidher perikluża fejn għandek allegazzjonijiet, għandek akkuża maħruġa mill-pulizija li jista' jkun li għandna tnejn min-nies żgħażagħ għadhom jibdew il-ħajja li qatlu persuna sempliċiment għax hu wiswed. Is-sinti tikklassifikah bħala qtil normali għax jien le. Għax jien li jkollok l-ebda qtil mhux ġustifikabbli u kontra kull qtil u Alla ħares li ma nafx li hu favur qtil jien. Imma li jista' jkun li jkollok persuna joħorġu jikkaċċjaw għal bniedem għax huwa kulur differenti jew reliġjon differenti. Dik ma tarejx aktar serja. Għax ħanajlek Melkim, x'differenza hemm?
li minar ma tħolf dar kas, għani parkjawħ. Le, le, muxa għax daħta. Li jena noħroċ il-lej, li najt isma jien nobot kull min għandum niħruq bi. Tijaj muzzajr. Le, muxa. Imma, jew noħroċ u najt jien, kull min għan għaram niħruq bi, għan nisparaw noqtlu. Inti ma tara s-serja dik, x-fija differenti minn meta xaħat tela fuq aeroplan u ħas li kellu jisuq fi Twin Towers biex joqtol kemmista Amerikani. Jew meta kien hemm bniedem immigrant kien dak mill-Awstralja mar New Zealand u daħal ġo Christchurch jispara fuq kull minnu Musulman. Għax kienu qed jitolbu hemm. It's not a normal murder ta'. It has heavy connotations. Jena fl-nemmen fil-massimu tal-pina. Ma mux l-issju tal-pina, laqqas. L-issju ta' li rridu nistaqsu. Stajna minna xi ħaġa biex ma wasin nissaw. Stajna rajna il-problema qabel ma saret. Per esempio, jgħat ma nista' nifhem kif wara dal-qtil saret speċi ta' investigazzjoni fl-armata u ma sebu ebda ħil ta' razzizmu, nistax nifhem għajt. Għax jien naħseb f'kull post ta' xogħol tidħol ussib xi ħadd li għandu tendenzi razzisti, imma l-lajbierek fl-armata kollha ma sabu l-ħadda u naħseb hemmhekk nibda ninkwieta. Għax inti kif Malcolm, jien minix qed ngħid li jekk inti li kieku daw qatlu bniedem Malti kienet tkun b'xi mod inqas traċedja. Imma ftit naf nies li joħorġu għal kaċċajdu ħa noqtol bniedem għax u Malti. Għax u Malti. Mhux ngħid ngħidu isma' għax kellna każi fejn barra nqatlu Maltin. Imma kien hemm xi raġuni, mhux purament bniedem li ma jafek xejn ħa noqtol il-Malcolm se jkellox u Malti. Però f'dal każ hekk jidher. Taħseb ovvjament aħna ma nafux ġara. Hemm possibbli taħseb li. Hemm indikazzjoni ċari. Li hemm nies li speċi da ħammur noqtol iswed. U ma tafx il-konsekwenzi għax daw jafu l-konsekwenzi x'kienu iktar minn ħadd ieħor. Konsekwenzi mhux li taħseb kull min jikkommetti reat. Ma jasibx il-konsekwenzi. Kull min jikkommetti reat jaħseb li mhux ħajabad. Però dawk sa kemm ma jkunx reat fis-saħna tal-moħħ. Imma x-xogħol tagħhom daw żgur jafu x'inhu. Ġrin qed tiddubita li hawn nies kapaċi jaslu biex jagħmlu tir razzjali. Qed tiddubita li? Naħseb kollox hawn qal kollox hawn. Allura għalfejn tiskanta li jista' jkun li Malta kellna xi ħaġa hekk. Meta kellna kont fuq programm miegħek bniedem li qatt imur New Zealand daħal f'moskea u beda joqtol lil kull minu hija tiegħek għax Musulman. Ġrat. Meta kellna bil-kontra ġenoċidju fl-Irwanda fejn daw bdew joqtlu l xurxin. Għax huma ta' tribu differenti. Imma ġraw. U bekk huwa perikolus dal-qtil huwa milestone għax huwa jidher li jista' jkun l-ewwel wieħed li qatt kellna. Tati razzjali, u rridu naraw x'wassal biex ġuvni jew ġuventura dom jibdew il-ħajja jiffaċċjaw daw l-akkużi. Għax għarax mi beda jrid ikollok jekk jiġi provat li ġara hekk li inti toħroġ u tispara fuq persuna ma tafux ta'. Le, bla dubju, speċjali ma millek xejn xi ħadd. U li kiekhom il kif jidhru l-affarijiet, aħna nsemmu l-lassana sisse. Kien hemm ħafna oħra ġew feruti, kien hemm tnejn oħra li ġew feruti. Waqt il-dak. Waqt minnhom sparawlu mir-rapport li rajt fil-parti ġenitali tiegħu ġieri da. Ġieri da li kieku qatlu tnejn oħra, kienu konna flejn li nqatlu tlieta Malta. X'differenza hemm minn attak terrorista hekk? Eħu ħażin. Le, mhux ħażin, ħanaqblu ħażin. X'differenza hemm minn attak terrorista? Le, ovvjament, daw, hekk dejjem jekk ġara qisha l-motivation kien. Insa dal-każ se jien assumu li il-motivazzjoni tittara x'kienet hu. Però aħna minn aħna li speċi. Eżgur, imma lati xi darba jridu jagħmlu x-xogħol tagħhom. Imma sissa ma jidhirx dik hemm motiv ieħor. Li ħareġ żgur li daw ma kinux jafuh. Alright, imma qed isir jien kif qed naraħħa jiena li qed issir wisq qisha trial by bil-medja. Lej kollox. Lej kollox mhux voldri lejl tilbis, kważi kważi xi ħadd hekk jisu. Issa nitkellmu fuq it-tuffi. You go out of the way. Issa nitkellmu fuq it-tuffi, ħa taqbad li fuq l-għarit. Le, xorta frott. Fim xorta frott, totalment differenti. Issa, x'inhu l-punt tiegħek fuq trial by media? Li għandu jkun hemm moratorium li ħadd ma jitkellem jekk kun bniedem akkużat? Le, jien iċ-ċensura ma nemmix fiha bl-ebda mod. Allura. Però, I mean, allura kif ma temmix fiċ-ċensura però ma tridniex niddiskutu l-potenzjal li kellna ta' attak terroristiku Malti. Le, ma fimni naħseb jiena naqblu xi ftit jowes li tipo mhux kulħadd jisuq sar ikollu l-istess jiena ngħidu mhux ammont ta' ħin. L-istess ċans li jesprimi ruħu
bidaħat differenti. Fold li għandak nis. Għalke, mina naħseb li jina u inti we are polar opposites fil-prinċipi taħna. U naħseb ikollok airtime, daqs kemm ikolli jien. Le, vjera, ma... Allura, xinu l-argument? Għatti prezenta program fuq television. Le, le, ekku, imma, ifimni. Imma, inti meta ġejtaw, xaħat għallek is-saqsi xej u bi, le, għallu lek, leja. Meta assidentni għal program, għatlek saqsi li trid. Issa jien, alright, jina u inti għanna x-xorti li għanna leħen. Għax hija xorti li aħna. Le, mhux hija. L-ħsibiet għanna nistgħu nesprimuhom. Imma llum il-ġurnata kulħadd għandu leħen fuq is-social media. Issa inti qed tgħidli, mela l-ewwel qed tgħidli trial by media. Mela allura m'għandniex nitkellmu fuq. Però mbagħad fl-istess argument. Għandna mela ċara, qed nirreferi għall-ġurnali u hekk ta' mhux lumaj kollox. Ma mbagħad fl-istess argument qed tgħid imma smani, għax m'hawnx minn għandu leħen. X'i trid eżatt? Li niddiskutu jew niċċensuraw. Trid tiddeċiedi. Jiena nemmen dejjem mad-diskussjoni li tkonferma. What is unfair? What is unfair li aħna Malta tkellimna fuq potenzjal ta' racial killing? What is unfair? Meta tara kull ma wasal sanna. Biex qed inkunu unfair li ngħidu li aħna diskussdati li jista' jkun li Malta ġo pajjiż li niftaħru aħna t-tieni Vatikan tad-dinja u niftaħru li kulħadd nisraħni walla ħares ma tmissinniex il-festa. Li nitkellmu fuq il-potenzjal li da sar qti razzjali. U naħseb iż-żmien qed tina raġun min jaħseb hekk, għax jien ma nistax nifhem pereżempju l-kjas li qamet fuq dal-bniedem li miet għax kien hemm pittura tiegħu fuq knisja. Mhux xi kjas qam. Fuq knisja x'jiġifieri, issa daw li ma jafux li mhux ma jafux għax ma qrawx u għax ma tawx każ. Li daf di l-knisja hemm l-opri tal-ħnina, se jien m'iniex Kristjanu naf x'inhuma. Isser minn pereżempju itma li l-minu bil-ġu, u da il-qal il-barrani, użaw il-knisja, il-pittur, li l-sisse li ma l-għajniħx, t-niħ. Allura, inti per eżempju, uffendietek dik il-pittura fi knisja. Leħanir, ma fl-istess jien ħafna mill-li argumenta u speċi bil-kontra li il-Maltin ovvjament naħseb naqblu li mux kolla daw nisqatti la u ma jajnux il-proxmu. Mux ek. U ek. Pero jajdu l-ek isma xaħatta me xaħġa ħazina, li ovvjament hija ħazina bla ebda dubju. Jisna rridu kważi kważi nħamġu dejjem il-Malta. Idejjek l-stereotyping. Kolla in ġenerali. Iġveri, għettajdli l-stereotyping ħażin. Iġveri, meta sar l-attak ta' Twin Towers? Maċċ inti l-Musulmani kollha responsabbli? Jew l-Islam responsabbli? Mhux il-Musulmani kollha, laħaż il-Musulmani kollha kienu. L-Islam. Ma kienet fisem. Meta kien hemm l-ISIS. Fisem reliġjon b'dew. Meta kien hemm l-ISIS. U bdew joqtlu l-eluf ta' nies. Għax irridu noqgħodu attenti mela jekk jagħmel xi ħażina Malti ngħidu ma mhux il-Maltin kollha u naqbel miegħek. Jien qatt ma qtilti xi ħadd fuq il-kulur tal-ġilda tiegħu u laqas inti u li nafek minkejja minkejja li ma naqblu f'xejn u minkejja l-kliem li taj, nemmen li jien bniedem qalbek tajba. Ġiri naħseb li. Imma meta ngħidu isma' aħna l-Maltin għandna problema. Ngħidu ma mhux il-Maltin kollha. Però meta l-ISIS kienu qed joqtlu balla nies, il-maġġoranza assoluta minnhom Musulmani. Musulmani joqtlu l-Musulmani jor, kif għamlu insara. Hemm imbagħad l-Islam kien il-problema. Però naħseb naqblu li kienu f'ammonti kbar. Iva, l-ISIS mhux wieħed qatlu wieħed. Imma kollha il-Musulmani kollha. Ġifieri, inti meta sar l-attakk ta' Charlie Hebdo f'Pariġi. Niftakar ħafna għax l-Islam u torta l-Islam u torta meta l-Qaeda għamlu dak il-massakru. Polizija li miet kien Musulman. Unqatel għax mar jaqdi dmiru mar jipprova jiddefendi l-pajjiżu. Waqtlu. Ġifieri inti ħatpoġġi il dak il-pulizija li nqatel fl-istess kejn. Le, issa fuq il-Maltin aħna meta ngħidu għandna problemi li huma tagħna. Jien minn Malta interessani għax hawn ngħix. Ġifieri hekk jien ħansemmi lek xi ħaġa li m'għandix taqsam fuq l-argument issa. Jekk għadha joħroġ il-Ministru Ferm u ġieli ġrat, u jgħid Malta hi, għandna problema ta' obeżità. Il-Maltin, ħoxnin. Għalbiċċa verità. Mhux kollha ħoxnin. Le, le, mhux kollha, ma għandek il-maġġoranza. Għax hemm stereotyping u hemm negative stereotyping, jekk inti hemm ċertu stereotyping li huwa naturali. Jekk jien immur ġo villa żgħir iċ-Ċina, ma nistennix li jekk nitkellem bil-Malta ħajfmuni. Mhux hekk. That's stereotyping.
Jaf immurġu dal-villaċun, sip wieħed jitkellem bil-Malti, imma fula f'qara, ma tista' tiġri. Imma għandek in-negative stereotyping fejn inti tiddeċiedi tajt pereżempju naf il-Maltin kollha razzisti pereżempju, fuq dikon ġej inti. That is negative stereotyping għax il-Maltin mhumiex kollha, però li għandna element razzista fis-soċjetà, hemmhekk mhux qed tagħmel disservice lill-Maltin li mhumiex. You are stating li dak li fl-opinjon tiegħi huwa fatt li għandna problema bir-razziżmu. Li kieku m'għandniex problema mir-razziżmu li konna pittura ta' iswed li nqatel fuq knisja, ma naħsibx li kellha toħloq diskussjoni. Imma laħna, elbu daqxejf. Imma taħseb li kellha tinħolu diskussjoni? Imma fim, Sibt li qegħdin f'debate. Old habits die hard, Ne, elbu daqxejf, inti titkellem ukoll ħafna fuq is-suġġett tan-nisa. Għax donnok temmen li l-mara għadha zvantaċċjata ħafna isu. Jien nemmenha. Huwa fatt. Mela għajdina daqxejf fex taħseb li huma għandhom. Jien naħseb jekk inti tara l-istatistika pereżempju u inti għandek l-istess job u tara li l-irġiel per capita mħarsin aktar għalfejn. Jekk inti għandek statistika li mill-università joħorġu aktar nisa gradwati. Statistika u ilu. Però mbagħad it-top positions huma aktar mimli mill-irġiel. X'imkien xi ħaġa mhux qed taqbel. Hemm inti tara ħalli huwa fatt li n-nisa tigradwaw iktar mill-irġiel bla dubju. Ja mela. Però. Allura għalfej it-top positions jibqgħu mhux mimlim. Għalfej kellna naslu fistat, pereżempju, li biex il-parlament ikun rappreżentanza femminili irridu nagħmlu l-kwotas. Dik kont ħan iġi. Mela biex mal-kwotas. Imma kellna nagħmluha. Ma spjegali inti issa kif nisa aktar gradwati, għandna nisa brillanti, nisa intelligentissimi. Għanna nisa li għamlu għankisem fil-politika barra minn Malta. Għazgur. Aħna kena il-Mirjam Dalli kienet waħda mill-aħjar MPs li kienem. U għanna l-Mezzola hemm ċans issir formalità. Fil-fatt jiena. Għasib reżen. Allura, għal-kapaċi. Kont ħan semmihom il-daw it-nej li semmejt inti. Semmejt waħda minn kull naħa. Għallu ma jġildux. Pero daw ovvjament irnexxew huma bil-ħila tagħhom. Xed inti hemm xi ħaġa li qed iżżomm nies oħra milli jippruvaw. Awtomatikament inti li qed daw irnexxew bil-ħila tagħhom, dak huwa statement sessista. Ma kapaċi. Ma jekk jiġifieri inti qed tgħid li minn ma rnexxilux palhom għax għandu ħil inqas. Mhux il-każ. Jiġifieri mhux il-każ. Mhux il-każ. Għax inti għandek. U ġabu iktar mill-irġiel. Mela nerġgħu naslu għall-mistoqsi. Ġabu iktar mill-irġiel. Nerġgħu naslu għall-mistoqsi oriġinali. Jiġifieri inti qed tgħid li hemm ħafna nisa li qed jiggradwaw mill-università bil-ħila tagħhom. Mhux hekk. Pro jifqu hemm imbagħad top positions ma jsibux. Imma jekk mara gradat mill-università u għandha l-kwalifiċi kollha hekk. Mela allura għandha ħila. Allura hemm diskrepanza enormi bej ċikka li nafu li għandha l-ħila, però ċikka sparixxiet imbagħad u ma nafu sar minnha. Imma jekk kellha l-ħila tigradwa f'xi suġġett komplikat u kompless. Għalfejn unbaldi. Kemmen ti folder jattejt li tigradwa u tistudja biex bil-forst mur taħdem fuq dik il-ħagġa li gradwajt. Naħseb laħġa dik it-triq, naħseb dik kienet il-xewa taħħa. Imma jien naħseb li għatem constraint soċjali. Soċjali aktar mill-legali. Imma ma taħsibx. Jżommu l-nisa l-għu. Ma taħsibx li għaw element ta' nisa. Ovvja, naħseb illum il-ġurnata sal-lum żgur aktar mill-irġiel. Li jiddeċidu daw eżempju meta jkollhom it-tfal fuq naf 5 snin if they can afford it. Sa kemm tkun deċiżjoni tagħhom iva. Però aħna pereżempju, inti qed tgħid mara isma tista' taqbad tgħid isma' jiena nagħżel li jkolli tfal u rrid nieħu break mix-xogħol. X'fiha ħażin? Tista' tagħmela, ma fiha xejn ħażin, dimment li tkun għażla veru tagħha. Però aħna pereżempju bombardjati, mhux għal l-Vatikan pereżempju, anke s-soċjetà li mara jkollha 30 sena u għażlet li ma jkollix it-tfal. Mur saqsihom in-nisa. Kul ikla, kul jekk tkun ma' partner. Allura meta issa, meta jkollok biħsiebek kollok it-tfal. Ej, kif għad ma kellekx tfal? Tixxin naqra, jaw pregnant? Ta' huwa bombardament kontinu li n-nisa jiffaċċjaw ta'. U aħna l-irġiel ma' nħossuwiex. Għax ma tiġix lejna. Għax jien rari jiġi xi ħadd jgħid li isma'. Kif għad ma kellekx tfal? Allura ma tindaħax, tmur tnejjek lem. Mhux hekk. Imma n-nisa hija parti mill-isfera soċjali. Mara
ta' 25, ta' 30, għat mandiċ boyfriend. Għanna terminu għalija. Jekk mara taqbes ċertu għeta u ma titħoġ f'relazzjoni, għax ta' zelek, xin sejħu la konna? Baqet xkaffa. Għara naqra s-soċieta. Madnix nismaħħa ħafna. Għara naqra s-soċieta, għettim bidel bil-mot. Mara s-soċieta, kif tħares li jid-nisa? U jangrejnd fil-kultura, anki kattolika, imma mhux il-kattoliċiżmu biss, l-Abrahamic religions, l-Islam, il-Ġudaiżmu, kollha jarsol naqra l-isfel li l-mara inferjuri għax hi bella dinna t-tuffija. Dik ir-realtà. Le mektar mill-tuffija. Permiss spjegali, għan itkellmu fuq. Inti temmen li mara għandha jkollha dritt għall-kull karriera li tagħżel. Iva. Għalfejn ma sax isir qassis. Ma saqsess miex karriera. Ma nabda xini. Ja religjon. Ja għada. Ja karriera f'religjon. Għalfejn ma saqsess sir. Ma religjon. Għet nsemmi eżempju li huwa tant kif naqbad ngħid estrem. Ma tista' tkun soru, soru ma jistax tkun qassis. Ma qed nagħmlu gender roles, ħanajlek jien meta kont tifel. Darba kellu mur l-isptar xi tliet tim. L-uniku darba li mort. U l-biki li bkejt, famus, ġifieri. U jien niftakar l-iskantament tiegħi bħala tifel, għax kien hemm nurse raġel. Nurse raġel, mhux suppost. Għad niftakar x'kien jismu Paolo. Ma nafx x'hux Paolo Paċ, ta' dan nitkellem fuq ejdi. Jista' jkun, ma nafx. Jista' jkun, ma niftakarx. Imma ejja ma għawx l-argument u ngħidu isma' n-nisa mhux qegħdin fl-ogħla strati tas-soċjetà. ċertu numru, għax mumiex mandom xila, leħz baljat. Issa, semmejt daqxejn, inti tal-partiti politiċi. Per eżempju, inti spiegajt li. Saqsejtni, għat li mandiġ dritt mara toqgħod id-dar ikolla tfal. Għalfejn ma tlix għandu dritt raġel. Għalfejn mhux raġel. Għandu wkoll imma. Ejja, mhur ara inti raġel li jagħżel li jaqta' mix-xogħol biex irabbi tfal u l-mara tibqa' taħdem, jista' jkollok kopja l-mara speżjara u taqla' X amount u postman. U jgħalajnas. U daw jiftema jgħidu tajt ħanibqa' naħdem jien. U ħuxsib it-tfalli. Taħseb li s-soċjetà tħares lejdak ir-raġel. Tħares isfel leħ. U min jilbsu l-qalsiet, mhux hekk ngħidu. Le le, ħanejlek bil-mod qed tindara, però hemm huwa fatt li l-tfal in-nisa jwelduhom. Allura? Le le, m'int għandek element li trid tibbrestfeed għal it-tfal. Sekk għandek il-maternity leave 13-il ġimgħa li huma biżejjed. Issa ikun hawn min irid jibqa' iktar. U jkun hawn ma jrix tfal u s-soċjetà tagħmlu pressja biex kollu tfal. Kif taf li. U s-soċjetà tippressa l-mara li trid tibqa' tieħseb it-tfal, għalfejn ma qatt ma nistaqsu għalfejn pereżempju l-parental leave rari joħduh l-irġiel. Le vera, ma mhux deċiżjoni tal-koppja. Ma l-koppja d-deċiżjoni tagħha hija. Qed titħodha fil-kost rejs tas-soċjetà li fiha trabbew. Jekk inti tħares tmur f'pajjiżi Skandinavi, naħseb il-mara Skandinava twellet bħall-mara Maltija. Mhux hekk, ma naħsibx li twellet ma' Widneja l-istess. Jiġifieri l-istess proċess, naħseb li ġenituri tajbin bħall-Maltin, mur iċċekkja kemm jieħdu ma nafx hemm x'pajjiżi li obbligu lir-raġel irid jieħu nofs il-paternal leave. Però ma taħsibx imbagħad dawn il-pajjiżi Skandinavi. Jena naqbel ta' magħhom, però tant kemm hemm mentalità differenti minn tagħna l-Mediterranju. Min tistaqbel mal-mentalità tagħna Mediterranja? Le ċertu affarijiet iridu jinbidlu, jena li jkun hemm ċertu ammont ta' dixxilpina ta' indaf. Iżda ġibtek it-taqbel miegħi jien? Le, le, inti qed taqbel x'hemm naqbel ma' ċertu dixxilpina. Fodri, aħna meta nibdew nikkumpara. X'kwistjoni ta' dixxilpina, kwistjoni ta' ekwità. Ija, naqas ugwaljanza. Ekwità ġifieri. Imma għandek options differenti fil-pajjiżi Skandinavi anke fuq il-post tax-xogħol. Ħafna teleworking ilu jsir snin, laqqas m'hemmx kanal fejn il-COVID, għandek biċċiet minnhom 35-hour week. Four day week. Kif tista' ġo Malta meta kif qed tajjeb fil-bidu. Melkin meta faqgħet il-COVID hemm minnija. Ġifieri meta kont inkun union negozja u ntlob teleworking. Kull skuża kien jaqla l-employer, kull skuża. Meta faqgħet il-COVID għax ma kellux għażla għamluha ħafna employers. Mhux hekk. Imma issa dak huwa materja oħra, jekk trid nitlu fuq id-dinja tax-xogħol u nistgħu nitlu fiha, imma aħna nitkellmu fuq l-irwol tal-mara fis-soċjetà. U l-irwol tal-mara fis-soċjetà mhijiex xi ħaġa problema żgħira, għandna problemi kbar għax jidhem mill-soċjetà b'mod istituzzjonalizzat, ġifieri aħna l-mod kif naħsbu. Lill-mara tajnija rwol, poġġejnija ġo kaxxa u tittoqgħod f'dik il-kaxxa. U
hemm bżonn, ħanajdlek jien waħda mill-aktar affarijiet ċokkanti li ġieli ikun hemm xi dibattitu u tara nisa jattakkaw nies oħra għax ikunu qed jgħixu ħajja għalihom non-konformista. U tara nies oħra u issib nies li jgħidu li intu taqbeż għan-nisa, m'intix tara nisa stess qed jgħidu iva, għax dawk in-nisa huma Stockholm Syndrome huma il-problema li huma s-soċjetà ġalithom jaħsbu hekk. Li mara taħdem sakemm ikollha 20 sena, 22 sena trid tiżewweġ, 23 sena jrid ikollha tfal, trid trabbihom, mbagħad trid toħsib it-tfal tat-tfal u l-mara dejjem id-dar. Ma mhux hekk. Apparti inti li temmen fil-supply and demand, hemm kunċett ekonomiku wkoll ta' ġifieri. Apparti ta' per jien niftakar ommi aħna konna l-Ingilterra. Ommi kienet taħdem l-Ingilterra, kienet taħdem. Għax meta morna hemm koppja żagħżugħa tliet tfal u kellha bżonn taħdem. U meta ġiet Malta ommi, tant xta qed taħdem Malta, tant xta qed taħdem. U kienet niftakara tapplika l-ġob, u mbagħad meta tiġi biex tieħu l-ġob, meta tiġi biex taħdem bikja aħna jien l-ewwel wieħed kont żgħir, għax qed tħallina waħedna u ma kienx tmur taħdem. Għax dak il-rwol kienet tħossa guilty li tmur taħdem. U għada sa ċertu sens ta' għada dil-mentalità. Naqset imma għada. Issa, kif sfortunatament ta' fil-bidu tas-sena ma tantx kien feliċi għal Malta, rajna qtil naħseb jekk mhux l-iktar wieħed faħxi donnu li ġara f'daw l-aħħar snin viċin żgur. Inti u tista' tgħid kważi ħassejt ħafna, ikolna mmetti. Li ovvjament inqatlet leta xi mara. Issa, ovvjament inti mill-law kulħadd isu hekk imur, però issa donna ħiġin affarijiet oħra, l-espeċi da anke kien qed jgħidu dejjem li kien jipprostitwixxi ruħu, ovvjament da marġi l-oħra. Voldri għalfejn inti taħseb li daqgħet ilha jisek kważi kważi di għax mara. Ma nistgħux jiena nemmen li di ma qatilix għax mara, nemmen li dan dejjem hekk hemm x'qed jiġi rapportat, dan huwa annimal. Mela. Dik il-verità li voldri kieku sabda raġel. Forse mhux bħali u bħalek li fina daqxej li kien ikun statura żgħira jew anke annimal, jekk kellu ħabtit jagħmel dal-affarijiet kien ħajamel. Waldri ejja nagħmlu naqra rewind fuq l-argument tiegħek ta' sisse. Fejn inti qatt li kważi jaqas misna ddiskutejni dak il-każ. Itta tissaqsini fuq każ ieħor li għadu. Imma kulħadd qatt aħħa kważi li. U għalhekk importanti li niddiskutu. Ġvrina, la naqbel miegħek fuq ta' sisse li ma niddiskutux fuq tal-assana. U laqas naqbel miegħek li ma niddiskutux dan il-każ, għax l-ewwel indikazzjonijiet jiena li jgħu pjuttost ovvji li nqatt li tax mara. Għax ġiet stuprata. Ġvir meta inti bniedem jistupra xi ħadd, ejja ma ngħidux għax mara. Ejja ngħidu it's a gender related crime, għalli ħadd ma jiġġieled. Għax jekk kien attakka xi ħadd omosessuali u stupraħ, imma il-fatt li hemm element ta' stupru, mela allura hemm element li għandha x'taqsam mas-sess u mal-ġeneru. X'jekk ma nistgħux naqbdu ngħidu le ta' żgur u hemmhekk ma qbilx mal-pulizija, naqbdu qalu le żgur. Jista' jkun li jafu aktar affarijiet minnha. Jienak naħseb. Imma l-istessa li ħareġ huwa li dan qabel fl-istess ġurnata attakka tnejn oħra. Sakemm ma attakkhomx sesswalment, ma narax xi rilevanza. Alright, attakka tnejn, he was a loose cannon, allegatament. Kien violenti, beda jattakka l-kull biex u d imma li la mux attakka. Issa u xo t-deċid l-ordu. Le, mux jekk. Imma li ġiet stuprata. U maqtula. Ma kabri. Mela l-ura hemm element ta' sess. Issa, l-istess, falta l-assana sisse, jien l-argumenti għaj huwa irridu nistaqsu bis-serjetà x'wassal għal dan id-delitt huwa pjuttost wieħed ġdid f'Malta mhux qtilu stupru għax kien hemm każi fil-passat. Hemm każ imur lura kważi fil-bidu tas-seklu ieħor fejn wieħed qatel waħda biex jistupra falqa uħbi. Jiġifieri mhux xi ħaġa ġdida, hemm hija xi ħaġa pjuttost mhux komuni. Tal-età tagħna ma probabbli nisbgħalek kontu taħsbu li jekk ħajġri xi darbek ħajkun barrani mhux Malti. Imma nserta Malti. Sewwa. Mhux il-Maltin kollha għamluha, però l-Maltin kollha obbligati li naraw stajniex bħala soċjetà nevitaw xi ħaġa hekk. U jqumu diversi mistoqsijiet. Idqumu l-mistoqsijiet is-sinjali kienu hemm. Jekk dak kienet jiffastidja n-nisa b'mod regolari fuq l-internet.
Sajna minna xi ħaġa, in-nies qed jgħidu għamlu rapport u l-pulizija qed jgħidu qatt ma daħlu rapporti. Jista' jkolli mara għamlet rapport u marret lassa. U esperjenza tiegħi impersonali, meta għamlet rapporti tfajla tiegħi. U bdew jgħidula u ma toqgħod titla' l-qorti u ħad toqgħod tidħol f'ħessi. Għalfejn għandek. Jista' jkun li ġara hekk? Jista' jkun ma nafux hu. Jista' jkun li dan qed nistaqsi, kellu kundizzjonijiet mentali. U maran ċaħat tuqallu isma daka mux kondizjoni mentali għandek, inti għandek ix-xitan ġo fik. U waqaf il-medicina, jiġru Malta. Jiġru, u minn merini ma jafx qed jgħid u naf jiena x'kelmuni nies. Jien naf nies bi problemi seri pal-bipolar li marru ġo ċertu setet u qalu l-om Kristu jfejjek mhux it-tabib. U tiġri, jiena xi tliet snin ilu kont għaddej mill-Marsa u rajt poster kbir, inti għandek id-depression. Ejja għandna fi kwarta nsibu l-kura. U mkien hemm li reliġjon. Għam inti riċerka tiegħi. Sir naf li di setta Kristjana, mhux Kattolika, Kristjana. U dak kienet mur biex jiġu ġo di knisja. Issa jien naf nies li jibgħatu minn mart mentali li tihom dik it-tama falsa hija ħażin ħafna. Kont għamilt ħriġ fil-medja, kont għamilt rapport lill-Kummissarju tas-saħħa. U naf żgur li waffqithom milli jagħmlu dat tip ta' riklam. L-aħħar infawli għandi li llum qed jerġgħu jagħmluh. No, ovvjament. Jien fuq xi sentejn ilu, tliet snin ilu, kont f'dibattitu fuq programm lokali ma' wieħed li jmexxi setta u bdejt nipprova nispjegalu kemm hi perikoluża li jkollok bniedem li jkun qed jisma' lilħna għal minn forsi ma jafx hemm barra hemm ċertu kundizzjonijiet mentali li tisma' leħen ikelmek mhux ġo moħħok. Tisimaw fizikament u jibda jgħidlek weġġa lilek innifsek, weġġa lil Melkin per eżempju. U hija parti minn kondizzjoni mentali. Issa immaġina da xi ħadd imur għand tabib jgħidlu ħol pilloli u mbagħad imur lek għand xi profeta u dal-profeta jgħidlu dak mhux inti qed tisma' leħen ix-xitan jew qed tisma' leħen Alla. U jistgħu jkunu tal-biża' il-reperkussjoni li jista' jkollok meta nħallu dawn l-affarijiet jiġru, seta' ġara hekk. Ma nafx seta' l-istat però għax jiena komplejt ovvjament naqra l-każ bħalma qed joħorġu iktar dettalji, dajjidher li dejjem skont ma ġi rapportat, l-aħħar sentej waqaf dak kellu problemi jidher li kienu murant psikologi. Qed toqgħod fuq l-allegazzjoni tal-medja. Ejwa le, qed nikwatom jiena. Le, ma ovvjament. Fuq ta' sissed dejja. Issa, jekk dan iddeċida minn jeddu dal-bniedem. Li kellu problemi serji mentali. Li ma baqax imur da. L-istat għandu jkollu dritt. L-istat għandu dritt. Ma ma x'tiġri. L-istat. Voldri jekk inti ta' periklu għal ħadd ieħor. Jien wet mill-aktar kazi ibsin li kelli meta kont trade unionista. Li kien hemm waħda taħdem ġo sptar mentali u jibsa x'kux taf eżatt x'qed jiġri. Għax inti jkollok bnedem psychosis, psychosis jiġi kelmek, jew għandu jew qalu li qed tibgħat minn psychosis, inti staqsi mistoqsija da qed jivvinta. Ma, mhux ma tkunx. Jew qed jgħid il-verità. U jien kelli każ li ħadtu għand il-Commissioner for Mental Health fejdi għax persuna qalet kienet daħlet fejn sħabha u qalet xi dwejja ta' ħajja iġri mmut. Ikkommettewha. Żammewha kontra l-volontà tagħha. Fil-post fejn kienet taħdem mara l-umiljazzjoni u żammewha kontra r-rieda tagħha. U kien sar studju u mbagħad ħarġet li kien ġustifikat li jżommuha imma mhux il-mod kif sar għax kien hemm. Imma teknikament jekk inti psikjatra iħoss li inti tista' tkun ta' periklu għalik u għas-soċjetà, għandu dritt jobbligak tieħu l-kura, ġifieri. Ma nafx kif qiegħda li tifferma xi membru tal-familja, ma nafx eżatt kif qiegħda għax minn psikjatra. Fadli naftet minuti għax sija prattikament taret. Ħatli rasi. Mhux hija anke inti ju. Naħseb xi ħaġa jiena li onestament kważi qatt ma tqajt magħha naħseb f'dal-pajjiż, is-sitwazzjoni tal-COVID nafu li qelbet id-dinja ta' taħt fuq. Inti sfortunatament esperjenzajta b'mod ikrah ħafna. Ħafna, mod ikrah ħafna. L-arb kważi mod li tista' dik. Għalhekk ninħaraq meta nisma' xi ħadd jgħid li COVID ma jeżistix. Le, ifhimni jeżisti, jeżisti hu, I mean fis-sens. Ma qgħu min jgħidlek iżmad mhux veru vintata. Issa qed nara jiena li għal darba onestament rajta jien f'ħajta qatt iktar donnu. Ej sutant kemm qasmet in-nies di l-issue.
li għandek nies li jkunu estremi xellugin u estremi lemin jew konna nsejħulhom ħanejdu kifini, li donnu huma kontra u fl-istess ħin għandek l-istess element ta' nies fuq naħa l-oħra li huma totalment li daw għalihom il-vaċċin ħajsal-valur ma' ta'. Eħe, le, ma rari konna narawhom jingħaqdu jisudi. Mela ħanibdew fuq l-ideoloġija. Jien xellugi. Inti le. Le. Imma hekk naraw ġiex naqbdu x-xelluk estrem. U xell u lemin estrem, ma tkellmu fuq estrem. Ix-xju qasma ma tal-Covid. Ma tkellok il-lemin estrem u xelluk estrem. Kważi jiġu l-istess ħaġa, jekk inti tara il-lemin estrem fin-Nazziżmu u xelluk estrem fi-Stalin. Hemm ħafna similaritajiet. Issa fuq l-ixu tal-Covid ma naħsibx li hija problema ta' ideoloġija, hija problema ta' biża' u nuqqas ta' fiduċja. Lack of trust. U inti meta jkollok il-biża' jistgħu jiġru affarijiet kif qed naraw li hawn min qed jgħid li l-Covid ma jeżistix, għax inti qed tisma' ħafna nies minn backgrounds differenti. Li qed jipprotestaw għal għan wieħed kontra r-restrizzjonijiet, kontra l-vaksin. U għaw minn irid il-lockdown fuq in-naħa l-oħra. Jekk inti tara anke meta intervistawhom waqt dal-protesti, totalment ma mhux jaqblu laqqas, jiġri l-istess nies li qed jipprotestaw. Ekku, għandek min jgħid li favur il-vaksin imma ma jkun bil-fors. Aw hemm min fil-protesta qal jinħattu l-vaksin, jien qed nipprotesta kontra l-miżuri għax li ħadd il-vaksin għalfej għandi nilbes il-maskra. Ekku. Hemm min imbagħad qed jgħidlek fl-istess protesti. Il-Covid ma teżistix, qed jitqu bikom fl-istess protesti daw. Hemm min imbagħad għandek l-element reliġjuż qed jgħidulek isma' l-Covid dak il-vaksin huwa l-marka tal-bestja 666. Ġveri mumiex moħodin, ta' ġveri. Huma ġast forsi sabu għan li huwa fl-opinjoni tiegħi imħeġġeġ xprunat mill-biża. Issa anke l-biża li titlef il-libertà, għax hemm minnhom hekk qed jibżgħu. Ekku. Imma l-libertà il-vaccines inna nieħdu vaccines mhux bil-fors. Ħajjitna ġveri aħna twelidna. Għandna vaccines li mhux. Ħanalqu bdiex fadlilna kważi minuta, biss ifhem l-issue number one nisa donna tkun li. Għandu jkun obbligatorju bil-fors. Xi ħaġa, issa ovvjament kif tkellimna daqsxejn qabel għaw testijiet juru li għad għandek l-antibodies u jridu jtuk iktar bil-fors. Jiena lija jekk noqgħod fuq xjenzat li ivvinta test li jiċċekkjalek l-antibodies, m'għandi ebda problema noqgħod fuq xjenzat li jgħidulek l-aħjar triq hija li kulħadd juhu l-vaksin. Issa jiġix obbligatorju. U jitkaċċew nies mix-xogħol. Li jiġix obbligatorju u tippruvax tilab l-emozzjonijiet tiegħi. Mela, li jiġi obbligatorju għandi riservi tiegħi. U fil-fatt aħna maħniex ma qbadniex il-linja li jiġi obbligatorju, imma jidher hemm direzzjoni li jipprova jimbotta n-nies dik id-direzzjoni. U semmek naqbel jien. Mela, Jeremy, issi għaddiet, nirringrazzjak ħafna tal-li ġejt tal-programm u nispera l-qoddim ukoll nikta. L-ewwel darba li ġejt fl-ismex, bissa ħatija. U impressjonat ħafna bil-mod kif jitħaddem dal-istazzjon, pros. Kienet diskussjoni bla dubju interessanti għax qajjimna suġġetti li n-nies żgur bħalissa qed isegwu. Grazzi ħafna. Nirringrazzja wkoll it-telespettaturi tal-li kienu magħna l-lejla u nistidinkom biex il-ġimgħa d-dieħla terġgħu seguna fuq dan l-istazzjon. Grazzi ħafna.